Il-qorti ħelset mill-arrest lil dak magħruf bħala l Chapo ta' Malta, Jordi Azzopardi, b'depożitu ta' 500 euro u garanzija personali ta' 5,000 euro u bil-kundizzjoni li jiffirma flassa. Dan seħ wara li s-sieħba tiegħu għamlet rapport lil pulizija wara li allegatament eddita b'voice messages koro u b'teddid ikra ieħor fosthom li jitfaħħam il-gallerija l-isfel. Barra minn hekk waqt l-argument saħansitra beda jxejjer sikkina. Il-prosekuzzjoni qalet li huwa għeddida li din id-darba kienet se tkun waħda kbira li kien se għaxrela wiċċa u sidira b'sempliċi 20 euro għaċtu. Issemmew ukoll it-tfal tal-vittma li ħadd minnhom ma huwa ta' Azzopardi. L Chapo allegatament għeddet ukoll is-sieħba tiegħu li juri filmat intimu lil-Lolida ħalli jħossuhom imbarazzati l-iskola. Minħabba n-natura tal-akkużi il-każ se jkompli nstema' fil-magħluq. L-avukat tal-vittma qal li l-vittma tinsab lesta biex tixed malajr. Żewġ persuni qrib Mohammed Ali El-Muxrati magħruf bħala Lil King ibbombardjaw xut permezz ta' messaġġi u voice messages fil-waqt li talbuh biex jiltaqgħu qabel El-Muxrati jitla l-qorti. Iż-żewġ Libjani Mohammed Ali Ahmed Mazarati u Mahmud Mustafa Mohammed Al-Daba qed jiġu mixliem b'tixħim ta' xhieda kif ukoll li kienu riċedifi. Ix-xut qal fil-qorti li ż-żewġ Libjani qalulu biex ixekkel l-investigazzjoni fil-konfront ta' Lil King li qed jiġi mixli bi kriminalità organizzata, ħasil ta' flus u evażjoni tat-taxxa. Fil-qorti ġew eżebiti wkoll kopji tar-rekords tat-telefonati u l-messaġġi. Dan talab ukoll għall-ordni ta' protezzjoni li ma talba sabet l-aġġezzjoni tal-avukat fuq in-naħa l-oħra li qal li dan qatt ma ġie mieddet sfurzat jew imġija li jagħmel xejn. Il-qorti aċċettat it-talba għall-ordni ta' protezzjoni u aġġornata għal Lulju.